Il-kellim laburista l-Għawdex Anton Refalo qal li Għawdex għandu bżonn amministrazzjoni li tħares fit-tul. Tkellem dwar għatta nuqqasijiet fosthom fl-isptar f'Għawdex. Anton Refalo qal li huwa inaċċettabbli li jittieħdu l-fondi tal-ikel sabiex jitħallsu l-ispejjeż tal-Londri. Nuqqas li llum wassal sabiex m'hemmx flus sabiex jinxtara l-ikel lill-pazjenti. U l-missu nappellara f'ġeħ sewwa. Toqgħodx tagħmel witch hunts kif bdiet tagħmel illum, li toqgħod tara minn fejn ħarġet l-informazzjoni. Din mhijiex il-mod kif inti tagħmel politika serja l-Għawdex. Hemm bżonn illi inti dawn l-affarijiet irranġhom, hemm bżonn illi inti tara illi l-pazjenti li hemm fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex jieħdu iker u jkun ikel tajjeb u iker tajjeb skont il-marda li għandhom. Staqsa x'sar minn Eko Għawdex li l-Partit Nazzjonalista tantu żagħha qabel l-elezzjoni ġenerali. Anton Refalo saħaq li Gvern Laburista ser jaħdem sabiex jagħmel minn Għawdex gżira aktar aċċessibbli. Anton Refalo qal li hemm bżonn li l-ħin tat traġitt bejn Malta u Għawdex jitqassar kemm jista' jkun malajr. Ma jistax ikun inkomplu niddependu milli minn Għawdex sa Malta ddum daqshekk żmien travelling time biex taqsam. U aħna bħala Partit Laburista qegħdin nipproponu illi appena nitilgħu fil-Gvern naraw kif nagħmlu biex nagħmlu servizz veloċi ta' vapuri kif ukoll ta' katamarans biex naqdu lill-Għawdex mal-kumplament tad-dinja. Dwar l-investiment, Refalo qal li għal kull 1000 euro investiment f'Malta, f'Għawdex qed jiġu investiti biss 20 ċenteżmu tal-euro. Dwar id-dejn tal-Għawċin, Refalo qal li fl-aħħar 7 snin dan żdied 249 miljun euro. Dwar it-turisti li jiġu bil-cruise liners, Refalo qal li bejn Jannar u Mejju ta' din is-sena f'Malta daħlu 128,000 turist, fil-waqt li f'Għawdex daħlu biss 100. Biex jitkattar ix-xogħol, Refalo qal li f'Għawdex hemm bżonn li jitkattar l-investiment u dan jista' jsir bi pjan li fost l-oħrajn ikun jinkludi tkabbir tas-settur finanzjarju. Fuq is-settur edukattiv, Anton Refalo qal li l-Partit Laburista jrid jagħmel minn Għawdex ċentru tal-eċċellenza li jwassal sabiex iż-żgħażagħ Ħawċin ikunu jistgħu jistudjaw f'pajjiżhom.